Inizjattiva li tħabbret mid-direttur ta' Caritas Malta Anthony Gatt u Claudio Grech, President tal-Valletta FC, timmarka pass importanti biex permezz tal-isport jitwassal messaġġ ta' tama u reżiljenza għal persuni li huma dipendenti fuq sustanzi kif spjega il-President ta' Valletta FC, Claudio Grech. Il-kollaborazzjoni mal-Caritas ukoll ser twassal biex it-tfal u żgħażagħ fl-akkademja u fin-nerseri tagħna jkunu esposti għal aktar għarfien, għal aktar tarif u biex jekk ikun hemm min f'xi istanza sfortunatament jiffaċċa xi problema ikun jista' u jkun jaf kif għandu jirrikorri għall-għajnuna tal-Caritas. Bħala parti minn din l-inizjattiva, Caritas Malta se jkollha l-logo tagħha fuq il-kits ta' Valletta FC u channels diġitali u se jittellgħu attivitajiet bis-sem ta' supporters li se jġorru din il-missjoni. L-ewwel attività se tkun il-Bounce Back Caritas Cup, turnament triangolari bejn Valletta FC, Gżir FC u Li Athletics li se ssir is-sibt li ġej bitħul minn din l-attività imur kollu lejn l-attività annwali tal-maratona ta' ġbir ta' fondi ta' Caritas Malta. Id-direttur tal-Caritas, Anthony Gatt, esprima l-apprezzament tiegħu għal Valletta FC li resqu b'din l-inizjattiva. Ħajkonna wkoll kollaborazzjoni biex aħna namlu injection permezz ta' numru ta' attivitajiet fin-nursering mal-players biex nwaslu dan il-messaġġ qawwi li inti tista' tgħix il-ħajja sana mingħajr droga u l-futbol jista' jkun lodda wkoll ta' natural high biex ngħidu hekk li huwa alternattiv għal coping mechanisms negattivi inkluż l-użu ta' sustanzi. Id-direttur ta' Caritas Malta qal li t-tim tal-Belt qed jagħti eżempju u jħeġġeġ klabb oħra biex jagħmlu l-istess.